Omi, oh, Jason Derulo, Martin Garrix, Echo Smith u Tori Kelly. Kolla huma artisti li nhar it-tlieta mistennija jatu spettaklu fuq il-fosos tal-Furjana fil-kunċert tal-Ajlo MTV. One News żar il-fosos fejn seta' jara l-aħħar preparamenti li għaddejjin biex għaddisa sena konsekuttiva dan il-kunċert prestiġjuż jerġa' jsir f'pajjiżna. Temperaturi sħanu taħt il-illa ta' xemx, diversi ħaddim ma' kienu għet fuq il-palk ma' jistus li se' kunet jospita fuq u fost laqwartisti tal-moment. Sadan it-tant il-sindku tal-Furjana Davina Samut Hili sosnit ma' għanjus li l-Konsil Lokali għet jappoġġa bisħiħ il-kunċer tal-Ajlo MTV. Spiegat kif l-autorità tat turizmu ħadmet f'kooperazzjoni sħiħa mal konsil Furjanis li kien konsultat f'kull moment dwar iħtiġijiet loġistiċi. Samot Hilja appellat biex fil-wat li daw kolla li se jattendu jihdu pjaċir, dawn għandhom jihdu xsib il-lokalità u jobdu l-ordnijiet tal-pulizija. Lail of MTV se jettella narit li ta' fuq il-Fosos tal-Furjana u għastmat li folla ta' iktar minn 50.000 ruħ set attendi għal dan il-kunċert li minnawissu se jibda jintwera fuq madwar 20 stazjon differenti tal-MTV.